Fl-2017, wieħed minn kull 4 persuni tal-fuq minn 65 sena kien f'riskju ta' faqar. Dan ħareġ minn statistika tal-Eurostat u il-ogħla ċifra f'dawn l-aħħar 10 snin. Filwaqt li f'Malta l-persentaġġ ta' faqar f'din il-faxxa tal-popolazzjoni fl-2017 kienet ta' 25%, il-medja fl-Ewropa kienet ta' 15%. L-istatistika tal-Eurostat tikkunsidra bħala f'riskju ta' faqar lil dawk li dħul net tagħhom wara li nqataw it-taxxi ikun ta' inqas minn 60% ta' dħul medju nazzjonali. Din l-istatistika ħarġet wara li tul is-sena li għaddiet kienu diversi dawk li wrew tħassib tagħhom dwar is-sitwazzjoni dejjem teskala tal-faqar f'pajjiżna. Fost dawk li tkellmu dwar dan kien hemm Jana Mintoff-Bland, bint l-eks Prim Ministru Dominiku Mintoff li kienet tafed dawl fuq il-familji li jgħixu f'garaxxijiet, koppji anzjani b'pensjoni biss bħala dħul u oħrajn li qed jitħabtu mal-ħajja minħabba ċirkustanzi differenti. Kien esprima tħassib tiegħu wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Federazzjoni tal-Aġenti tal-Proprjetà Simon De Bono li qal li l-awtoritajiet qed jippruvaw jaħbu l-verità li hawn nies jgħixu fil-garaxxijiet.